Il-ħsarat li sofrew it-toroq Maltin u Ghawdxin tul il-jum tal-ħamis kienu kollha riżultat tat-tibdil fil-klima. Kien dan il-mod li bih il-Ministru Ian Borg farfar il-kritika meta il-ġimgħa filgħodu kien mistoqsi għal liema raġuni it-toroq il-ġodda inkluż il-flyovers tal-Marsa xorta waħda spiċċaw isofru l-għargħar minkejja il-miljuni enormi illi ntefqu fihom. Bosta saħqu li l-għargħar li t-toroq tagħna tħabtu wiċċhom miegħu kull darba li tagħmel ix-xita ċertament mhux epiżodju ta' ġurnata waħda biss bħal ma jiġdu diversi filmati li kulħadd jara kull darba li l-gżejjer Maltin ħabtu wiċċhom ma' maltempata. Mistoqsi dwar dan mill-maġġoranza tal-ġurnalisti preżenti Ian Borg baqa' jiddefendi u jfarfar. Proġetti bħal jinnaf tal-Marsa flyover dawn huma proġetti reċenti. Għalxiex minnaħa tal-autoritajiet ma ħsibtux għal dawn it-tip ta' sitwazzjonijiet jgħat terrassenja ruħek li speċi ta' smani dak li hemm issa huwa. Mhix kwistjoni ta' terrassenja ruħek, mhix kwistjoni li ma ħasbux. Kif twieġeb għall-kritika illi qed issir anke lill-infrastructure mal? Naħseb illi r-risposta diġà għaddejta. Bosta kienu dawk illi kkritikaw il-fatt li minkejja l-pompi kollha u l-400 miljun euro li ntefqu f'investiment fit-toroq xorta waħda, il-problemi għadhom l-istess u reali barar f'San Ġiljan, is-swieqi kif ukoll bejn in-naxxar u San Ġwan fit-triq tal-Balal. Mistoqsi għalfejn il-gvern għalkemm din in-nefqa kbira ma ntiċipax sitwazzjonijiet bħal dawn meta saru x-xogħlijiet fit-toroq tagħna minkejja li jgħid li huwa konxju mit-tibdil fil-klima huwa baqa' ma jweġibx b'mod dritt. Hemmx forsi t-teknoloġija li qed tużaw hija antikwata li ma tilqax għal dawn it-tip ta' volumi ta' ilma? Ngħidlek illi kienet xita straordinarja anke rrimarkata minn min huwa espert u min anke għandu id-data u n-numri ta' dak li għamel. Jaħseb għal dawn l-events straordinarji ġifir, meċ jaħseb għal jom metet jibni l-infrastruttura. Kif il-proġett tal-Marsa flyover ma kalkulaċ għall-għarar tal-ilma biex issa u kull darba li tagħmel ix-xita jera? Jiena irrid nirrimarka illi ilbieraħ bħal ma rajna f'pajjiżi oħrajn. U kulħadd imur fuq is-social media rajt li so we pray for Italy, we pray for Germany, we pray for all the other countries. I mean, ċirkustanzi kienu li kienu rajna xita, li ftit rajna bħala. Numru ta' bdiewa fost oħrajn f'bur marrazza u li tul il-jum tal-ħamis sofrew dan ikbar. Hekk ukoll diversi familji oħra li kellhom it-triq tagħhom asfaltata mill-ġdid iżda xorta waħda spiċċaw bil-proprjetà tagħhom marqa. Iżda mistoqsi għal aktar minn darba minn diversi ġurnalisti jekk dawn hux ser jingħataw kumpens huwa saħaq illi din ser tiġi diskuss aktar il quddiem. Matra kollu mistoqsi biex jagħti risposta ċara u tonda huwa ma serraħ bl-ebda mod l-imħuħ tal-familji mill-quta. Il-kollega tiegħi staqsietek jekk hux se jingħataw kumpens in-nies. Però ma weġibx il-kollega tiegħi, Ministru. Bil-Ministru Ian Borg jibqa' jaħrab id-domandi ta' Net News. Ministru, in-nies se jingħataw kumpens. Għalliħa, jaflu reġibtu, għandek bżon. Nal-istazzjon staqsaw koll il-Ministru tal-Infrastruttura x'sar mill-ilma tax-xita illi tul il-jum tal-ħamis niżel gelgul. Bl-istess Ministru ifarfar fuq l-amministrazzjoni ta' gvern nazzjonalista taqs li kieku l-partit tal-Lejber għadu kemm ġie elett il-bieraħ u mhux 8 snin u nofs ilu taħt it-tmexxija ta' żewġ Prim Ministri Laburisti.